Il-Partit Nazzjonalista ddikjara li l-iskema ta' stabilta li fissret roħs ta' 15% u stabilta fil-prezz ta' aktar minn 400 prodott tal-ikel essenzjali ineħħija. Dan iddikjaraħ is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fil-programm VOVA meta intervistat mill-ġurnalist Albert Gauci Cunningham. Ma din tal-istabilità diki titneħħa. Tiġi replaced bi pjan holistiku. Titneħħa. Tiġi replaced bi pjan holistiku. Sawa, ġibri qed tweġibni, il-mistoqsija intom ma taqblux. Klim Piccinino ċardas il-kristall jiġifieri li l-iskema tiġi replaced allura titneħħa kien kollu miżawdu b'attakki lejn din l-iskema. Issa, fuq l-iskema stabilta jew instabilta insomma. Dwar it-tielet patt soċjali ta' gvern immexxi minn Robert Abela fejn sar ftehim mal-importaturi u sidin ta' supermarkets u ħwienet għal stabilità fil-prezzijiet tal-ikel li wassal biex ir-rata tal-inflazzjoni bdiet nieżla partikolarment fuq l-ikel, il-Partit Nazzjonalista ilu li beda jattakka l-inizjattiva. Bernard Grek qal li dan kollu tfarfir taż-żeba. Qed jipprova jikkumbatti l-problema tal-umdita ġoddar. Inaħħi t-tfarfir taż-żeba u jerġa' jisbaħ fuqu. Hekk qed jagħmel il-gvern. U hekk jagħmel dal-gvern, ikollu ż-żeba qed tfarfar għax għandu l-umdita u jisbaħ fuqha. Fuq l-inizjattiva ta' stabilta kien tkellem ukoll ħaten Beppe Fenekadami, Kevin Kassar. Kassar, ex-kandidat nazzjonalista, kien qal li l-ikel bi prezz stabbli parti mill-inizjattiva ta' stabilta iqabdek l-iskorbut, marda tas-seklu 18.